Skont Robert Abela, il-gvern tiegħu żied idħul għall-ħaddiema. Dan meta l-familji Maltin u Għawċin xahar wara l-ieħor qed iwasslu messaġġ ċar lil Robert Abela illi mhux ilaħħqu sal-aħħar tax-xahar bil-piżijiet tal-prezzijiet dejjem jiżdiedu u bil-pagi li ma jservux. Apparti dan, l-għoli tal-ħajja u żieda fl-ispiża ta' prodotti bażiċi qed tkun tawġieħ ta' ras kbira anke l dawk il-familji li għandhom dħul medju. Iżda minkejja din il-karba tal-familji u l-pensjonanti, f'kollegament telefoniku fuq ir-radju tal-Partit Laburista, Robert Abela beda jiftaħar illi ta' 53 miljun euro u li l-pagi żdiedu. Tant li qal li rajna Fil-ftit minuti li qatta fuq ir-radju Laburista, Abela reġa' nfex fi kritika partiġjana kontra l-Partit Nazzjonalista u sostna wkoll li nuqqas ta' flus fil-but qed jindirizzah bil-vouchers tal-Covid. Robert Abela njora kollox il-problema tal-għoli tal-ħajja u ma offra ebda soluzzjoni kif il-gvern jista' jindirizza din ir-realtà. F'din intervista, Abela għamel referenza żgħira għal kwistjoni importanti tal-bidla fil-klima. Sfida it-tibdil fil-klima. Fejn iva, hemmhekk irridu nieħdu azzjoni qabel ikun tard wisq. Dan minkejja l-gvern imexxi minnu naqas milli jwassal lil pajjiżna biex jilħaq il-miri tal-2020 f'dak li għandu x'jaqsam ma' tnaqqis ta' tniġġis fl-arja. Miri li kienu meħtieġa u li kellhom ikunu formulati fi pjan ċar u strutturat. Kontrast, se jkun il-Partit Nazzjonalista li jieħu azzjoni konkreta dwar dan is-suġġett meta l-ġimgħa d-dieħla jlaqqa konferenza nazzjonali.